l temmen temmen li friżar tal-Embrijuni għandu jkun eċċezzjoni u mux ir-regola fil-liġi dwar il-protezzjoni tal-embrijuni. Din il-liġi kienet approvata mill-istadju ta' komitat. Dan ħarħiċ f-seduta u il-Komitat Permanenti għal-Konsiderazzjoni tal abbozzi tal Liġi fejn il-Deputat Preministru Chris Fern ressa emenda fuq proposta tal-Deputat Nazjonalista Maria Degwara dwar l-individualità tal-Kansi tal-Persuni li morru jamlu l-IVF. Il-Gvern qabbel ma dil-proposta biex kull-Kassi ikun trattat mod-differenti u biex jkunem opportunità illi l-bajt fertilizzat ikun da' skem ikun maħsup li jista jkunem embrioni massimu taħħamsa. Il-gvern qabel li jenħoloq tim li kunem il-permess tal autoritan u li kunem protokoll li jkun diskuss ddim il-Kumitat Parlamentari għas Deputat nazjonalista Claudio Grek għal li din l-emenda kif imres il-gvern ma t il-pozizjoni tal-oppozizjoni għalix fil-prinċipju l-oppozizjoni hija kontra li frizzar tal-embriuni. L-oppozizjoni temmen u koll li li frizzar tal-embriuni għandat kumbis l axħar stadju mux il-regola Bi Claudio Grek jinnota l-Ministru Chris Fern jissajrit jiffertilizza ħames bajdiet u dan mhux għall-oppozizjoni. Il-Deputat Nazjonalista Claudio Grek għall il komitat għandu jisma lil l-min jaħdem direttament fuq il-settur għalix l-interess ta' tfal għandu jenata priorita u għappella biex il gvern pubblika l istudji li għamil fuq din il liġi li sajkolla impad soċjali għawim. Il-deputat nazjonalista Stephen Spiteri għal li din il-liġi set impatta l soċjetà fil-futur fejn il-metodi ġodda se joħol u situazzjoni diversi. Għat li il-deputat nazjonalista Robert Kutajjar stansal l-uffiċju tal-Avukat ġenerali jekk tukunem ikun ksur tal-konvenzjoni tat-tfal.